Jien għandni naħseb li il-Knisja fil-Gżejjer Maltin, kemm Malta u kemm Għawdex, għadha forza ta' bidla, għad għandha dik il-rwol, però ikolla il-possibilità li dik il-potenzjalità tħadmu jekk fil-fatt ikolla idea ċari ta' fejn tittasal. L-idea tal-privileġġi tal-Knisja, l-idea ta' Knisja privileġġjata, jien naħseb huma affarijiet li spiċċaw u li għalkemm hawn xi wħud għadhom jinsistu fuqhom ma naħsibx li la jagħmlu ġid lilhom u laqqas lis-soċjetà Maltija. Imma il-Knisja għad għandha forza li tagħmel ħafna ġid f'dal-pajjiż. Differenti mill-gvern, mill-partiti politiċi, minn kull istituzzjoni oħra, minn kull waħda istituzzjoni oħra. Kemm qed tagħmlu ma nafx. Għaliex ħafna strutturi għadhom qodma, inbidlet is-soċjetà ta' madwarha u huma baqgħu l-istess. U allura din il-power, din il-seta, din il-saħħa li tagħmel xi ħaġa mhijiex qed tasal. U naħseb m'hawnx laqqas nies biżżejjed li dan jgħiduhula. Jien nemmen li il-poplu tagħna għad għandu bżonn u l-poplu tagħna meta qed ngħid il-poplu tagħna mhux biss il-poplu tradizzjonali tagħna, anki in-nies li ġew issa jgħixu magħna. Li hemm spazji ta' ġid li tista' ssir soċjali, hemm benefiċċji li tista' tqassam imma trid ikollha attitudni differenti naħseb jien. U din l-attitudni sissa jien ma tantx qed narah li beda jinbidel. U għalhekk naħseb li nibqgħu niddiskutu, nibqgħu intambru, nibqgħu infakru, nibqgħu inwissu mhuwiex ħażin. U dan kollu dialogu huwa importanti wkoll. Ma anke jekk m'hemmx dialogu, is-serduq ħadd ma jgħid-dialoga miegħu, imma jibqa' jidden u jibqa' jgħidu tiegħu, ġifieri anki jekk m'hemmx dialogu, bniedem f'kull qasam ta' mhux biss għall-Knisja, f'kull qasam xorta għandu ikun fidil lejn il-kuxjenza tiegħu u jibqa' jgħid dak li jaħseb li għandu jinstema'. Issa jekk ma jinstemax jew m'hemmx dialogu hija biċċa oħra, ma m'għandekx seta' fuqha dik. Imma li bniedem jgħidu, li bniedem jibqa' iwissi, naħseb li huwa dmir mhux biss tan-nies tal-Knisja, imma dal-każ qed nitkellem fuq il-Knisja, imma f'kull qasam ieħor, kemm politiku, kemm kummerċjali, kemm industrijali, kemm soċjali, f'kull qasam ieħor.